nibnu din il-kultura nerġgħu mill-ġdid, kuraġġ kbir ħalli l-poplu Malti u ħawċi għadha Miż-żgħir irdu bdew. Mill-iskejjel tagħna rridu nibqgħu għaddej biex via kollox huwa tajb, suġġett kollox huwa tajb. Biex nikkonkludi telgħu li naqra artikli fil-passat ta' qabel qas konna noħolmu bil-Covid fejn l-istarit kienu diġà mimlijin. Ma kinux mimlijin bil-Covid, ma kienx jeżisti, kienu mimlijin f'sitwazzjonijiet oħrajn illi joħut minnhom jew ħafna minnhom jiġu mill-obeżità, jiġu forsi mis-sigaretti, jiġu forsi mix-xorb. Allura għandna għażla, għandna l-libertà illi jew ħammorru għal dawk l-affarijiet li bil-mod il-mod joqtluna, jew inkella dawk l-affarijiet li jibnuna. U Karl semmihom bleżat. Nofsija eżerċizzju imqar tliet darbit fil-ġimgħa, min jista' jagħmel nofsija kuljum. Nofsija waħda minn 48 nofsijat li għandna ta' kuljum. 1 out of 48. Ma tantx huma ħafna. Illi jiena jekk għandi l-opportunità li ħanażel għax hawn min fid-dinja qasbis jista' jażel l-ikel, laqqas jista' jiftaħ il-vitu jixrob. Ma nafx kemm il-miljuni kbaraw li m'għandhomx aċċess għall-ilma naturali. Aħna nistgħu nażlu jew ilma jew dak id-drink jew dak id-drink jew dak id-drink. Ħanażel l-ilma għax dak naf li huwa naturali. Ħanażel dak il-frott li naf li huwa organiku li ġej mis-siġar jew dak ir-rost li ġej mill-leliqi, mhux xi ħaġa ta' ġol pakketti illi hija artifiċjali illi naf jew jekk ma nafx naf issa illi jista' jikkawża lil problemi għax da sentej rajna bajnejna kemm ġew ikkawżati problemi ta' takeaways u affarijiet ta' malajr. L-għażla hija fidejja. Il-libertà għalhekk hija sabiħa u llum tkellimna ħafna fuq il-libertà u nibqgħu niġġieldu għaliha dik il-libertà bniedem għandu dritt jażel li jixtieq kull fema politika u kull kulur, kull nazzjonalità, whatever. Dik il-libertà nagħmlu għażla tajba minnha però. Illi aħna nażlu dak li hu l-aħjar mhux għalina biss, għal familtna u iva, għal pajjiż kollu għala għax 40 miljun fis-sena qegħdin jiġu moħħlija, nistgħu ngħidu hekk fil-maġġoranza, fuq problemi ta' obeżità. 40 miljun. U qatt tard li nażlu the right choice. U dak li ħanamlu ħalina, għal ulidna u għal tulidna. U jekk toħroġ l-elezzjoni, intu kien number. Le, diġà saqsewili. Le, nirringrazzjak xort. Thank you, my friend. Inkwit żejjed. Ħanħabtu l-pon. Stenna xil-Mike ta' Manuel. Ħanamillu ħsara. Prosit u grazzi. Happy anniversary. Grazzi. Grazzi li. Ma'kom dal-waqt ħanitkellmu dwar line, dwar is-seħta.